jena dunkom portelli, naħdem pala direttiv fl-uffiċju missjoni Rita Għawdex u ftitja moħra niċċelebraw il-ġurnata missjonarja. Forse tajdu li fil-missjona naħsbu biss f'dil ġurnata, la mhux hekk, imma fil-missjoni għana naħsbu dejjem. Imma mhux speċjali matul dawn il-jiem tal-ġurnata missjonarja nimpenjaw aktar ruħna biex naħsbu ftit iktar f'ħutna l-fuqra. It-tema tal-ġurnata missjonarja ta' din is-sena hija maħuda mill-aħħar kelmet li qal Kristu fuq is-salejb għandi laċ. Ġesu kellu laċ aktar minn laċ materjoli, kellu laċ spirituli, laċ għall-irwieħ. Infatti, Kristu l-Apostla għallilhom morru fid-dinja kollha xandru l-bxara t-tajba. Nar il-ħadd 14 ta' Ottubru il-Papa Francesco għamel għaddejs lill-Papa Pawlu VI. U dan il-Papa jgħid l-imħabba lejn il-missjoni hija l-imħabba lejn Kristu. Hija imħabba lejn il-Knisja. Ikompli jgħid ukoll ebda nisrani m'għandu jingħalaq fih innifsu, iżda għandu jinfetaħ għal ħtiġijiet spiritwali ta' dawk li għadhom marfux lil Kristu. Jena dil-ġurnata missjonarja nara qittina erba' punti biex naħsbu ftit fuqhom. Għandi laċ. L-ewwel nett ngħidu lil Ġesu jaqta' laċ li għandu biex laċ tal-irwieħ biex aktar irwieħ jarfuh isiru jħobbuh. It-tieni għandna nimpenjaw ruħna biex ħutna li anke huma qrib tagħna inqarbuhom iktar lejn Kristu. It-tielet f'dil ġurnata għandna nimpenjaw ruħna li nitolbu ħafna vokazzjonijiet missjonarji, nitolbu ħutna il-missjonarji. U r-raba punt li nixtieq ngħid li nħeġġeġ biex nkunu ġenerusi ħalli nejnu lill-fuqra, nkunu ġenerusi mill-aħjar li nistgħu. Il-Papa Francesco għal-messaġġ tal-ġurnata missjonarja jgħid li ħadd ma jista' jgħid li m'għandu xejn x'joffri minn dak li l-bambejn ipprovdilu. U jkompli jgħid li l-fuqra qed jistennew l-għajnuna tagħna. Allura ħutej l-appell tiegħi huwa li nitolbu u ngħinu mill-aħjar li nistgħu. Aħna bħall-uffiċċju missjonarju għażilna t-tema ta' din is-sena li ngħinu lill-komunitajiet fil-Vjetnam. Tgħidu li fex ħanenuhom. Hemmhekk hemm ħafna faqar, mhux speċjali l-faqar barra l-faqar spiritwali, hemm il-faqar anke tonqas ta' mediċini, nuqqas ta' ilma tajjeb. Allura ħan ipprovaw ngħinu lill-Sister Mary li tagħmel mezzi biex ikollhom ilma nadejf. Il-problema hi li meta ma jkollokx l-ilma tajjeb, it-tfal ħafna mit-tfal qas jilħu l-età ta' 5 snin, dawn imutu. Allura ħan ipprovaw ngħinuhom mill-aħjar li nistgħu. Aħna bħal uffiċċju nagħmlu għamilna l-impenn tagħna li nqasmu leaflets li f'kull dar rċivejtuhom dawn fihom it-tarif kollu meħtieġ biex wieħed ikun jaf eżatt x'aħna qegħdin nagħmlu fejn ser imorru d-donazzjonijiet tagħkom. Però wkoll aħna ħassejna l-bżonn ukoll li bħala Djoċesi ta' Għawdex nagħmlu xi ħaġa biex nirrikonoxxu l-ħidma missjonarja għawdxija. Għalhekk riġna dan il-leaflet Għawdex Missjonarju li fih tarif din hija t-tieni ħarġa tarif dwar ħutna missjonarji, kemm saċerdoti u anke esperjenzi ta' żgħażagħ li jagħmlu ma' missjonijiet
matul is-sajf, il-vaganza tas-sajf. Allura din anke palissem is-sinodu tal-isqija dwar iż-żaza. Inħerġeġ ħafna żaza, illi jkollhom il-ħajra illi jekk fis-sajf jixtiequ illi jagħmlu volontarjat jistgħu jikkuntattjaw li għandna l-uffiċċju missjonarju u hawn ħafna gruppi oħrajn illi jmorru. Allura wieħed jimpenja ruħu u jagħti mhux biss biex nidħan meta tagħti mhux biss tagħti flus, imma tagħti wkoll xi darba mill-ħajja tiegħek, mill-ħin tiegħek tagħtih lill-oħrajn. Jien minn qalbi inwiedkom it-talb tiegħi u t-talb tal-fuqra u tal-missjoni u nħeġġeġkom tkomplu titolbu biex il-bambin jibgħat ħafna ħaddiema fil-għalqa tal-ħsad tiegħu. Grazzi ta' donazzjonijiet tagħkom.